Mill-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-ekonomija ta' pajjiżna ppubblikat ftit tal-jimilu, jirriżulta li l-Gvern ikkonferma mal-istess Kummissjoni li jekk jerġa' jkun elett wara l-elezzjoni ġenerali li ġejja jerġa' jolli l-kontijiet tad-dawl. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula l-Partit Nazzjonalista nieda billboard b'attakk ieħor kontra l-mexxej Laburista Joseph Muscat, il-Ministru Chris Sajt ma rridx jagħti garanzija li jekk jerġa' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li ġejja, il-Partit Nazzjonalista ma jerġax jolli l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Tagħtu garanzija li mhux jerġgħu jollew il-kontijiet tad-dawl? Il-kont tad-dawl u l-ilma nagħtu garanzija li nibqgħu nagħtu l-għajnuna l-Ene Malta biex inżommu il-kontijiet kif huma llum. Il-garanzija hi li nkomplu nagħtu l-għajnuna kollha lill-Ene Malta biex il-kontijiet jibqgħu kif huma llum. Mhux ħejollew il-kontijiet. Fil-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Sajt kien mistoqsi wkoll dwar l-impjiegi li suppost inħolqu permezz tal-proġett ta' Smart City. Minkejja li skont ma kien imwiegħed qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, sal-lum suppost li huma aktar minn 7,000 l-impjiegi li nħolqu fi Smart City, Sajt issa ħareġ verżjoni differenti. Ovvjament, in-numru ta' impjiegi li jridu jinħolqu f'dak il-post huwa meta jkollok il-proġett kollu lest. Minkejja l 4 snin ilu fl-istess żmien li kien qiegħed jara l-mewġ ġej fuq pajjiżna, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi wieħed surplus fil-finanzi pubbliċi. Il-Ministru Chris Sajt qal li dil-weda ma twettqitx minħabba l-kriżi internazzjonali. Kien hemm żmien, kien hemm xenarju fejn konna qed naraw li se nkunu f'sitwazzjoni aħjar milli qegħdin illum kieku madwarna ma ġarax dak li ġara. Dwar il-fatt li l-Gvern ma wettaqx il-weda dwar it-tnaqqis fl-income tax, Sajt qal li dan seħħ ukoll minħabba l-kriżi internazzjonali.